Defni Sanz Caruana, il-kuratur prinċipali għall-Park Arkeoloġiku ta' Ġgantija, u llum sa nkun inkellemkom fuq wieħed mill-artefatti favoriti tiegħi li huwa framment tal-fuħħar neolitiku imnaqqax b'disinn ta' qata ta' għasafar itiru. Dan il-framment kien jifforma parti minn biqja li kienet tintuża fil-perjodu neolitiku, ġifieri qegħdin ngħidu madwar 5000 sena ilu. Instabet fis-sena 1954 waqt skavi li kienu qed isiru fil-ħajt megalitiku li jirfet il-wisa ta' quddiem il-Ġgantija. Dak iż-żmien kienu qed isiru attentati sabiex tinstab struttura megalitika li kienet qed tidher pittura importanti ħafna tas-seklu 19 tal-artist magħruf Charles Brockdorff. Din l-istruttura megalitika li kienet forma ta' daħla beqgħet ma nstabitx, iżda minflok instabet din il-biċċa fuħħar li nikkunsidraw bħala waħda mill-iktar importanti li għandna fil-kollezzjoni ta' fuħħar neolitiku. Għalija għandha sinifikat speċjali minħabba id-disinn uniku tagħha li huwa differenti kompletament minn motifi tipiċi li nsibu fuq fuħħar preistoriku lokali. Infatti m'għandna l-ebda reċipjent preistoriku ieħor li għandu disinn simili ta' dan l-eżempju partikolari. Li qed naraw fuq dan il-framment huma 3 faxex ta' għasafar itiru. U jekk inħarsu daqsxejn iktar fil-viċin, naraw li l-għasafar ta' taħt huma kemm xejn ikbar u mnaqxin b'linji daqsxejn aktar fondi minn dawk li qegħdin fix-xifer tal-biqja. U biex l-artist ikompli joħroġ effett artistiku iżbaħ u biex joħroġ aktar il-kuntrast, il-linji ġew mimlija b'lewn bajdani. Apparti il-valur estetiku li għandu dan il-framment, nemmen li anke jitfa' dawl fuq il-mod ta' kif il-bniedem kien iħares u josserva l-ambjent ta' madwaru, anki ir-rabta u l-għarfien li kellu lejn l-ambjent u r-riżorsi naturali li kellna f'pajjiżna. Niftakru li dawn kienu bdiewa, jiġifieri dan it-tip ta' għarfien kien essenzjali għall-għajxien tagħhom. U qed jista' jgħid dawn huma valuri li għadhom relevanti u importanti sal-lum il-ġurnata, avolja sfortunatament biż-żmien dawn huma valuri li qed jintilfu. Interessanti ngħidu li minkejja s-sempliċità tad-disinn hemm varji karatteristiċi li lilna għenuna ninterpretaw l-ispeċi partikolari ta' dan l-għasfur. B'mod partikolari wieħed jista' jsemmi il-pjuma li tidher fuq ras kull għasfur u anki id-demp qasir u daqsxejn ippuntat li b'hekk jiena nifhmu li din tista' tkun il-venewwa li tpassi fuq il-Gżejjer Maltin fix-xhur tax-xitwa. Għalkemm diffiċli ħafna li wieħed jgħid b'ċertezza, huwa possibbli li dan id-disinn seta' kellu funzjoni li tmur lil hinn mill-estetika u seta' kellu anke sinifikat simboliku. Inżommu f'moħħna kif għedna ftit qabel li dawn kienu bdiewa u l-għajxin tagħhom kien jiddefendi ħafna miċ-ċiklu staġjonali. Jiġifieri dawn l-għasafar li kienu jpassu fuq il-Gżejjer Maltin dejjem fl-istess żmien tas-sena setgħu jservu ta' sinjal għalihom biex huma jgħinuhom anke fl-attivitajiet agrikoli tagħhom. Il-fatt li dan il-framment instab il-Ġgantija li kien ċentru importanti għal din il-komunità agrarja, jiena nifhmu li possibilment dan il-framment kellu funzjoni ċeremonjali mhux sempliċement funzjoni domestika. Inħoss li hija xi ħaġa verament straordinarja kif artefatt daqshekk żgħir jista' jgħidilna daqstant fuq in-nies ta' dak il-perjodu u anki il-valuri li kienu importanti għalihom. Hija xhieda ta' komunità li mhux biss kienet tispira ruħha artistikament miżbuħija tan-natura, iżda li kellha identità kulturali unika.